Il-kap nazzjonalista Adrian Delija ċeda l-pressjoni li saritlu u attenda l-protesta ta' Occupy Justice li saret il-ħadd wara nofsinhar fil-Belt Valletta. Il-Gazzetta Kulħadd kienet l-ewwel li żvelat li Adrian Delija se jkun preżenti għal din il-protesta. Delija jikkonferma dak żvelat fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista. Jien minix sa nibża. In-nies mhumiex sa jibżaw. In-nies ħajħorġu fit-toroq, in-nies ħajjajtu, in-nies ħajjibqgħu jgħidu. Adrian Delija attenda l-protesta fi sforz ieħor sabiex jipprova jibni l-pontijiet fil-Partit Nazzjonalista u jipprova jintoġob mal-fazzjoni tal-ex-kap nazzjonalista Simon Busuttil u jattakka lill-gvern. Protesta li komplet tikxef il-qasma interna li hemm fil-Partit Nazzjonalista. Fuq qudiemnet, il-protesta kienet immexxija mill-ex-kap Simon Busuttil, akkumpanjat mill-Europarlamentari David Casa u deputati nazzjonalisti oħrajn bħal Carol Aquilina u Jason Azzopardi. Fuq wara nett tal-protesta kien hemm il-kap nazzjonalista Adrian Delija, flimkien ma' deputati qrib tiegħu bħal Clyde Pooley, David Agius, Robert Arrigo u Herman Schiavone. Delija der skomdu għall-aħħar, dan anki meta kien miexi fil-protesta sab poster quddiem wiċċu miktub biċċa blogger. Adrian Delija kien il-politiku li bħanġra kbira għajjar lil Karwana Galizja biċċa blogger tal-li allegat li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġej mill-prostituzzjoni. U biċċa blogger tikteb li dan mhuwiex nazzjonalist. Mela int nazzjonalista! Mela minnu nazzjonalist! Minnu nazzjonalist! Tal-Occupy Justice u l-Kennisa kienu kitbu diversi drabi u kritikaw lil Adrian Delija tal-li ma ħallas it-taxxa. F'post minnhom il-Kennisa kienu rrimarkaw kif Adrian Delija nqabad li għadu ma ħallas it-taxxa kollha. Intant Occupy Justice organizzat il-protesta sabiex tattakka l-gvern u tfakkar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizja. Iżda s-sieħba tal-ex-kap nazzjonalista Simon Busuttil, Kristina Ketkuti, flimkien ma' nies oħrajn, deru jisfnu fi triq ir-Repubblika u jkantaw What's Going On u diskoħra bi kliem mhux xieraq. Il-protesta kienet indirizzata mill-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa li b'referenza għal Prim Ministru Joseph Muscat qal li pajjiżna ħakmitu pjaga. Niddikjara li se niġġieldu biex neħilsu lil dan il-pajjiż minn din il-pjaga li nixtitu u li qiegħda teqirdu. Però taħtawx qalbkom, ħbib tiegħi. Diġà qomna fl-modi u se nerġgħu inqumu darba oħra li se nkomplu niġġieldu fil-Parlament Ewropew. Intant waqt il-protesta deru nies għaddejjin borża f'idejhom jiġbru l-flus mingħand in-nies bilan li jkomplu bil-kampanja tagħhom kontra pajjiżna.